Biex il-Bank Ċentrali Ewropew jirrevoka l-liċenzja tal-Bank Pilatus irid jibbaża d-deċiżjoni tiegħu fuq l-investigazzjoni li saret f'Malta mill-awtoritajiet li jaħdmu kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu. Svelat dan il-Gazzetta llum wara li kelmet lil David Shaver, kelliem tal-Bank Ċentrali Ewropew. Dan ifisser l-investigazzjoni tal-bank saret mill-FIU li kienet tat ċertifikat pożittiv lil Bank Pilatus tant li konkludiet li ma kien hemm xejn inkriminanti fil-ħidma tiegħu. B'din il-konklużjoni l-ġurnal illum jgħid li dan kollu jista' jfisser li minkejja l-MFSA talbet għar-revoka tal-liċenzja ta' dan il-bank Ċentrali Ewropew jekk jimxi fuq ir-rapport tal-FIU jista' jiddeċiedi li fil-fatt ma jirrevokax il-liċenzja tal-Bank Pilatus. Il-kellim tal-Bank Ċentrali Ewropew qal li minkejja li t-talba saret mill-MFSA ma jfissirx li l-Bank Ċentrali Ewropew qabad u neħħaq il-liċenzja tal-Bank Pilatus, iżda bħalissa qed jipproċessa din it-talba. Il-kellim qal li llum li l-Bank Ċentrali Ewropew ma għandu l-ebda seta' jinvestiga l-istituzzjonijiet partikolari li dwarhom ikun hemm allegazzjonijiet dwar ħasil ta' flus jew inkella għal finanzjament tat-terrorizmu. Il-Bank Ċentrali Ewropew kull ma jista' jagħmel huwa li jasal għal konklużjonijiet mill-fatti ippreżentati mill-awtoritajiet investigattivi, f'dan il-każ l-FIU.